Tal-inqas 250 mediċina preżentament huma out of stock f'pajjiżna. Dan huwa l-ammont indikat mill-Ministru għas-Saħħa Ġotjen Qabela meta mistoqsi minn Net News sabiex jgħidilna kemm hawn mediċini out of stock. Dan juri biċ-ċar kemm dak li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur jisħaq dwaru huwa fatt illi f'Malta u Għawdex hawn sfida kbira minħabba nuqqas ta' mediċini. Mhux biss hekk, iżda imeri għal kollox dak il qal il-Ministru Michael Falzon meta sa ftit tal-jimilu biss kien qalilna illi l-waiting lists fl-isptar spiċċaw u li l-mediċini out of stock m'għadhomx jeżistu. Fatt illi l-Ministru tas-Saħħa stess kellu jammetti illi mhuwiex minnu. Aħna qed nitkellmu fuq diversi mediċini out of stock, qed nitkellmu fuq figura ta' 250 mediċina. Dawk li kienu il-waiting list spiċċaw, illum mediċina out of stock m'għadhomx jeżistu. Diversi mediċini out of stock, qed nitkellmu fuq figura ta' 250 mediċina. Net News staqsa wkoll lill-Ministru Qabela jekk taħt it-tmexxija tiegħu il-pazjenti fl-isptar Mater Dei hux se jkunu qed jitħallew rikoverati f'dik li qabel kienet il-librerija tal-isptar. Qabela jikkonferma l darba oħra dak li l-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq ix-xhur, ċoe illi l-isptar mhux ilaħħaq kawża ta' żieda eżorbitanti fil-popolazzjoni. Il-popolazzjoni ta' pajjiżna żdiedet u allura il-Gvern qed jagħmel ħiltu biex jipprovdi aktar spazju fejn jiġu rikoverati n-nies. Però aħna għandna pjan biex inkomplu nżidu dawn is-sodod, imma ħajkolkom tistennew ftit sakemm inħabbru l-pjanijiet tagħna. Taħt it-tmexxija tal-issa ex-Ministru tas-Saħħa Chris Fern, il-pazjenti tqiedu suppost temporanjament fil-kantin tal-istaff u fil-librerija tal-Isptar Mater Dei b'nuqqas ta' privatezza, showers jew toilets adekwati. Dan fil-waqt li l-waiting lists tikomplu jiżdiedu bi-sfida waħda wara l-oħra il qed tissarraf f'detriment għal saħħet il-pazjenti u l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tas-saħħa.